Daħal fl-14 jum il-ġuri ta' Jurgen Fenek mixli b'kompliċità fil-qtil tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia li nqatlet b'karozza bomba fis-16 ta' Ottubru tal-2017. Fenek qed jiġħad l-akkużi kollha kontrih. Fix-xhieda tiegħu Supretendent Nicolas Vella ta' dettalji dwar l-investigazzjoni finanzjarja li saret fuq Melvin Thoma, l-intermedjarju fl-assassinju ta' Caruana Galizia. Xedt li qabel l-arrest tiegħu kienu nġabru biżejjed provi biex jinfetħu proċeduri kriminali kontrih dwar ħasil ta' flus, evażjoni tat-taxxa u lob fuq l-idejn. Qal ukoll li l-pulizija arrestatu qabel milli kien ippjanat minħabba movimenti suspettużi u biża li l-evidenza setat tinqeret. Vella qal li waqt it-tfittxijiet ġew elevati aktar minn 700,000 euro fi flus kontanti, flimkien ma' diversi vetturi, tamir elettroniku u dokumenti. Il-ġurati ntweraw ukoll filmat tal-ftuħ tal-kaxxa tal-ġelat li fih ma kien iġor miegħu kullimkien. Fija instabu mobiles, USBs, recorder u dokumenti, fosthom ir-ritratt tiegħu ma' Keith Schembri f'Kastilja. Fix-xhieda tiegħu qal ukoll li l-investigazzjoni dwar l-allegat impjieg ta' Melvin Thoma mal-gvern jinsab fl-istadju ta' appell. Dan wara li l-ewwel qorti ħelset li l-akkużati kollha marbuta ma' dan il-każ. Żied li jittalba biex jingħataw lura aktar minn 140,000 euro marbuta mal-proklama tiegħu għadha ma ġietx deċiża minħabba li l-analiżi finanzjarja għadha ma tlestitx. Matul il-kontroeżami d-difiża staqsiet dwar il-kuntatti bejn l-eks kummissarju tal-Pulizija Lorenz Kotajjar u Edgar Brinkat, magħruf bħala l-Ġojja. Vella qal li wara li l-Europol għaddietlu ċertu chats huwa informa lil maġistrat inkwirenti u kompla bl-investigazzjoni. Żied jixed li l-eks kummissarju Kotajjar spjega li kienet juża lil Ġojja biex jipprova jipperswadi lil Thoma jikkoopra mal-Pulizija. Aktar tard tela jixed l-ispettur Clayton Gatt mill-Major Crimes Unit li qal li waqt tfittxija fid-dar ta' Melvin Thoma f'Diċembru tal-2019 ġew elevati dokumenti ċevuti li Thoma kien indika lill-Pulizija. Ċed ukoll li mar ma' Thoma l-bidnija u rihom il-post fejn kien jiltaqa' ma' Alfred De Giorgio u l-punt minn fejn kienu josservaw il-movimenti ta' Daphne Caruana Galizia qabel il-qtil.